ma tantx tista' tajtwis għax produzzjoni bħal dik tugost tara u tugost biha. Allura naħseb li huwa dmir tiegħi illi qabel nibdew nitkellmu nirringrazzjaw u ngħidu proset lil dawk kollha li ħadu sehem fiha din il-produzzjoni. Kemm il dawk li kitbuha, kemm il dawk li produċewha, lil-żeffina, lil-qarrejja, lil-producers u lil dawk kollha li b'xi mod kellhom x'jaqsmu magħha. Jiena għandi ftit esperjenza tal-palk u naf kemm hu diffiċli li ttella produzzjoni bħal di. Ħadd pjaċir ħafna illi l-produzzjoni u l-kitba tal-produzzjoni kienet imqasma b'mod li misset ħafna mit-temi ewlenin tal-professur Oliver Friggieri. Misset l-ambjent, misset il-fidi, misset il-politika, misset l-identità nazzjonali u għamlita b'mod li jiena sibtu interessanti ħafna għaliex kważi il-mod kif ġiet prodotta hija dik li fil-mużika nsejħula counterpoint. Jiġifieri qisha tmur kontra l-ispirtu tal-vers apposta biex iġġalek tirrifletti iżjed fuqu. U allura dak li inti kont ħsibtu faċli biex jiftiehem, issa jieħu dimensjoni ġdida. Marriċ intawwa l-wisq għax jiena jagħtaw biss biex immexxiha d-diskussjoni. Allura nixtieq biss nintroduċi lil dawk li se jieħdu sehem fiha. Mbagħad forsi ngħid xi ħaġa jiena wkoll. Mela għandi lill-professur Adrian Grima, l-issur Sean Buhagiar u lil Cheryl Lofreda. Allura nibda minnek, Cheryl. Iva, inti kont responsabli għasfin, uġveru. Uġveru, inti għamint il-koreografija. Allora, l-ewwel ħaġa, etnu pjaċir li bdejt bik, għax hija l-iktar ħaġa li tolqtok. Hemm ukoll il-qari, hemm ukoll il-mużika, hemm ukoll il-sejjes, hemm ukoll id-dwal. Imma mingħajr il-koreografija ma konna nistgħu nappressaw xejn minn dak li sar. U kif għatlek kienet koreografija li għalija kienet tmur ftit, jekk għandi żballi korreġini, kienet tmur ftit kontra l-ispirtu ta' kif is-soltu naqrawh il-poeta Oliver Friggieri, li kif tafu intom kien poeta kwiet umli. Jitkellem ħafna ma qatt ma kont issibu jiġġieled, rari kien jieħu sehem f'diskussjoni, iktar kien jieħu gost jgħallem. Allura qed nistaqsik, di kienet deċiżjoni konxja apposta minnaħa tagħkom illi tagħtuha din l-interpretazzjoni? Ifimni, naħseb kienet konxja hija. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid kemm kienet esperjenza sabiħa. Jien personali ma konċ student ta' Oliver, però naħseb din l-esperjenza resqitni żjed qrib lej dak li kien jikteb u lej dak li kien jesprimi. U mhux li biss, jiġifieri anke lil kulħadd u hekk id-dance skola. Resqitni żjed viċin, ovvjament bl-għajnuna ta' Sean li huwa l-artistic director. Ħdimna flimkien biex anke l-picture tiegħu toħroġ tru movement ġviri u naħseb li għal-kem pala stil ta' sfin forsi anka ġo teatru jisu ma tanċu daqshekk popolari li taraħ naħseb li xortar nexxilna u waslu xi ħaġa sabiħa huwa onur kbir. Kien sfin sinkronizzat ħafna, kien sfin fejn l-impatt ħareġ b'mod koreografiku u bħala assjem. Ħadd pjaċir ukoll bil-mod kif inti ċaqlaqt lill-professur, dik kienet l-idea tiegħek. Ħattibtu daqsxejn iżejjed, però veru kien jħobb jimxi bidejh wara daru u l-gost tiegħu kien li jippritka. Jiġifieri proset tassew. Sean, inti kont responsabbli għall-proġett kollu, mhux veru, mill-bidu sal-aħħar. Bħala direttur. Allora, qed ngħid sew li inti pruvajt illi ma tħallix lill-Oliver biss miktub fuq karta,
imma tagħtih il-ħajja b'dal mod kważi violenti. Naħseb tista' taqtal kważi, l-violenza qiegħda kważi apposta x'il. Ara din kienet l-ikbar responsabilità ta' kemm inni nagħmel il-park għalija ta' Ħajti. U tant kiteb, Oliver, illi kien hemm punt fejn ma tkunx taf minn fejn se taqbad tibda, ma tkunx taf x'ħatajt u speċjalment x'mhux ħatajt. Però naħseb illi Oliver rrid jgħid, I mean dejjem ħassejt jien naqra li rrid jgħid l-affarijiet b'mod violenti, imma tant kien hum li wkwiet illi qalhom bil-poeżija. Imma jien xtaqt, jew almenu xtaqna, li noħorġu dak kollu li qal versi violenti immens għalija, ja, diżobbidjenza tista' tkun virtu, l-obbedienza tista' tkun kriminali, l-medjokrità morali ta' dal-pajjiż. U qalhom ukoll fil-ġurnaliżmu tiegħu, għax huma waqafx jikteb. Allura apposta qiegħda hemm il-violenza u apposta li trattajna anke l-mewt tiegħu naf li kienu temi b'saħħithom. Imma apposta u biex inkompli mad-domanda li għamilt il-Cheryl. Sabiħ ħafna l-analiżi tal-counterpoint u naqbel. Infatti il-koreografija kif ħdimna xtaqna li ssir mal-mużika qabel ma saret mal-text. Ġifieri aħna ħdimna text to music, music to choreography l-ewwel imbagħad għamilna fl-R&D. U mbagħad għadna kollox fl-assiem u bdejna naraw x'jaħdem u ma jaħdimx. Però l-iktar ħaġa diffiċli definitely kienet x'ħa tażel u x'ma tażilx. X'i rispondejtek? Hemm l-ebda dubju li jkollok bil-fors problema tal-għażla, ma jiena naħseb li qassamtu s-serata tajjeb ħafna għaliex missejtu dawk it-temi ewlenin. Ħadd pjaċir ukoll illi aħna pereżempju li l-Oliver niftakruh li jitkellem il-ħin kollu fuq l-identità nazzjonali. Però ma rridux naħsbu li Oliver l-identità nazzjonali biha kien jifhem tifħira totali kontinwa innu lill-Malta tagħna, anzi. Dak li ħareġ tajjeb f'din il-produzzjoni ili hu kien kritiku ħafna ta' Malta. U kien jgħid li jekk jikkritikana barrani nieħdu għalina, imma jekk nikkritikaw lilna nfusna hemm min ħarislek bl-ikra wkoll. Mentri Oliver kien l-ewwel wieħed li jgħidlek jekk inti tobrox ftit taħt il-qoxra, issib li hemm ħafna x'tikkritika. Jiena naħseb li diħriġ tuha tajjeb ħafna, anki jien diħriġ ta' tajjeb ħafna. Naqbel illi kien kritiku. Infatti aħna u naħdmu u hawnhekk insemmi il-Gabriel li kien student tiegħu ma nafxux jgħid fuq il-palk Gabriel li għamel sottotitlu li kien student tiegħu u għamel ħafna riċerka mal-istudenti tiegħu manka mal-professuri tiegħu. Kenna kummenti tipo anka minn nies tal-letteratura li jisma' x-xogħol ta' Oliver jista' jkun dated dil-idea ta' nazzjon, dil-idea ta' identità. Imma naħseb illi jekk wieħed janalizza il-mixja tiegħu ġifieri fej kif bdew il-poeżija tiegħu, kif komplew, l-affarijiet li qal fl-80s fil-Parlament ma jbixxuri, l-affarijiet qal fil-ġurnaliżmu fin-90s u fl-aħħar 20 sena, naħseb wieħed jara kemm I mean spera li llum ħarġet kemm Oliver qatt ma kien dated u jiena naħseb u nemmen li qatt Musa jkun dated u speċjalment qatt m'għandu jiġi dated. Le naħseb li naqbel miegħek perfettament fuq dan. Basta, meta nitkellmu fuq l-identità nazzjonali, niftakru li Oliver kien kritiku ħafna ta' pajjiżu. Ngħid din imbagħad ngħaddi il-mikrofonu lil Adrian. Oliver ivvinta frażi li baqgħet tidwi fil-moħħ tal-Maltin sal-lum. Aħna poplu b'żewġ tribujiet. Żewġ tribujiet. U Oliver dil-ħaġa kien jipritka u jgħida mhux fil-poeżija biss, imma iżjed fil-kitba divulgattiva tiegħu, ġifieri meta kien jikteb l-artikli fil-ġurnali u baqa' jirrepetiha u meta jiena kont ngħidlu isma' Oliver, imma forsi analiżi soċjoloġika iktar irfinata tkun trid tagħmel iktar distinzjonijiet. U hu bil-mod ġentili tiegħu meta ma kienx jaqbel miegħek ma kienx iwieġbek. Allora kien
Kien jgħid li dur hemmhekk tispiċċa poplu b'żewġ tribujiet li tidħol f'kull atmos f'kull aspett tal-ħajja Maltija, fil-politika, l-aħmar u l-blu intom enfasi żgħidtuha tajjeb, fl-isport, fil-festi, fil-każini, aħna nedew. U biex nedew irridu ninqasmu. U din ħaġa tant għadha kontemporanja u tant għandha valur kontemporanju li l-lum tajt li b'kombinazzjoni l-isqof Charles J. Xikluna fl-omelija li għamel biex ifakkar il-mit sena minn meta kellna l-ewwel Parlament Malti wara l-Kostituzzjoni tal-1920 di għala u għala b'mistoqsija. Għandi hawnhekk miktub imma m'hemmx għalfejn qgħod naqra eżatt x'qal, imma qal jekk il-Parlament nibqgħu nitkellmu bħala isna maqsumin f'żewġ klassijiet, żewġ tribujiet, għamilha b'mistoqsija hu. Qal ma nkunux qegħdin naqdu l-funzjoni vera u propja ta' x'għandu jkun Parlament. U din il-ħaġa l-isqof qala bit-tama lil-ħaġa ma tkunx hekk. Oliver, naħseb ma nafx naqbad ngħidlu, kien iktar realist, għaliex kien donnu jemmen u jħoss Oliver li ma nistgħux noħorġu minnha din is-sitwazzjoni. Għall-inqas meta kellimtu u minn hekk forsi xi wħud kienu jgħidu imma hemm daqsxejn ta' pessimiżmu f'Oliver bħal m'hemm kultant anke fil-poeżija. Però hu kien jara hekk u jiena kważi nasal li ngħid illi kien jara ħafna bil-qoddim dil-ħaġa qabel ma saret biċċa mill-vokabularju tagħna, miex metafora, għalih ma kienx metafora, Adrian. Adrian, inti se titkellem fuq il-poeżija ta' Oliver jew tit titkellem b'mod ġenerali? Jien xtaqt ngħid li din il-produzzjoni ħallitni bla nifsu mhux qed niċċajta, ġifieri ħadd gost li kont it-tielet wieħed li rid nitkellem ir-raba, għaliex vera ħallitni bla nifs. Oliver kiteb ħafna affarijiet u jien naf il-qbis minn l-istramp għall-artikli, għal xogħol kritiku, għal poeżiji. Verament ħallitni bla nifs u kont il-moment bdejt ngħid speċi jien ħan nitkellem għal ħan għaddi kumment fuq hekk u mbagħad eżatt wara tiġi kitba oħra tiegħu illi l-istess taqtalek nifsek. Jien sirt student ta' Oliver Friggieri fl-1987 meta dħalt l-università. U niftakar l-iktar ħaġa li kienet verament impressjonatni kienet il-mod kif hu kien ħares lejn il-poeżija b'mod lejn letteratura b'mod li qatt ma kont smajt il xi ħadd tikellimni fuq il-letteratura qabel. U naħseb din hija l-karatteristika ewlenija tiegħu għalija. Illi Oliver dejjem kien ħares lejn affarijiet minn angolu differenti. Niftehmu ġifieri hemm numru ta' affarijiet illi fuq u jiena u ħafna minn sħabna insomma illi għexna Oliver fuq ix-xogħol għal ħafna snin. Ma naqblux miegħu, jiena almenu ma naqbilx miegħu pereżempju mal-mod kif jirrappreżenta Sean semmiha ftit, mal-mod kif jirrappreżenta n-nazzjon. Pereżempju ma naqbilx miegħu illi Malta hija maqsuma fit-tnejn, jiena it-titlu ta' dik il-poeżija li semmejna hekk vera jġenni naħseb innu lil tribu b'żewġ bnadar. Ġifieri għandek tribu waħda u b'żewġ bnadar. U kultant kont ngħid imma forsi aħna żewġ tribujiet. Imma vera jien naħseb fl-aħħar mill-aħħar fuq din naqbel miegħu aħna tribu waħda imma b'żewġ bnadar. U imperpru l-bandiera skont il-bżonn tagħna. Għalkemm huma jgħidix hekk biex ngħidu hekk. Imma naħseb ukoll li kif kien qed jgħid Joe Friggieri qabel, is-soċjetà tagħna hija ferm iktar komplessa minn hekk. U m'inhiex ċert jekk Oliver Rich jaċċetta il-kumplessità l-ġdida. Forsi il-modell taż-żewġ partit il-kbar illi b'xi mod jirrappreżentaw insomma żewġ qasmiet tal-poplu tagħna kien iktar il-modell li huseta jifhem u jaċċetta u jidentifika ruħu miegħu.
Però l-aħħar ħaġa li rrid ngħid f'dal kuntest hija li għalija Oliver kien l-ironija. Jiġifieri għalija kien jirrappreżenta 100% l-ironija. Għal dawk fostkom li jafuh daqsi u probabbilment iżjed minni, tafu li hemm ħafna fażijiet ta' Oliver Friggieri, hemm ċerti temi li jibqgħu għaddejjin, imma hemm ukoll ħafna fażijiet. Jiġifieri li taqra l-istramp miktub fl-1975 mbagħad l-ewwel rumanz li kiteb, mbagħad ippubblikat wara t-tieni rumanz tiegħu fl-1980. U li taqra ma nafx it-triloġija illi kiteb lej l-aħħar tal-karriera tiegħu bħala rumanzier, huma żewġ esperjenzi għalija kompletament differenti. Jiġifieri għandek aħna smajna biċċa żgħira u kont qed nittama li nibqa' nisma l-biċċa li tiġi wara tal-student li qed iħares lejn il-professur u jinġibet lejh. L-istramp. L-istramp. L-istramp użajni ħdarbtej, mbagħad kien hemm il-biċċa tajt li miet. Eżatt, eżatt. L-istramp jiġifieri bażikament għandek ħafna iżjed minn hekk, imma parti minn hija din ir-relazzjoni omosessuali bejn żewġ seminaristi. U wara din ir-relazzjoni omosessuali għandek il-protagonista li huwa seminarista li jitkeċċa mis-seminarju u jmur ma' prostituta. Xorta qrawh il-ktieb għax tajjeb. Immensament tajjeb għalija huwa l-aħjar rumanz ta' Oliver, imma ħaġa li forsi ngħid tal-aħħar hija ma kontx issemmiewlu l-istramp l-Oliver, ma kontx issemmiewlu. Jiena provajt xi darba darbtej u mbagħad daqshekk għax kien prattikament juhu għalih. U rrid nipprova ngħidilkom f'żewġ kelmiet ta' malajr għaliex naħseb li kien juhu għalih, għaliex ma rridx illi dan romanz jibqa' jissemma. Jien naħseb u ma kellux dubju mis-sinċerità ta' dak ir-rumanz, imma beża li jista' jinfluwenza ħażin lil xi ħadd. U iktar ma beda jikber, naħseb iktar beda jibża illi jista' b'xi mod, b'xi ħaġa li jgħid, b'xi ħaġa li jagħmel, anki ovvjament mhux intenzjonat għax kien bniedem ta' umanità straordinarja kif jaf kulħadd. Dejjem kien jibża li b'xi mod xi ħaġa li jista' jgħid jista' b'xi mod iweġġa' jew jagħmel ħsara li xi ħadd. U naħseb di kienet ir-raġuni għaliex fil-ktieb il-verżjoni ġdida, l-edizzjoni ġdida ta' Malfanal imħer stektixel m'hemmx biljett ta' suwiċida u xi poeżiji oħrajn, għax dejjem kien kellu dan il-biża' kbir. Kien konxju ħafna minkejja l-kwiet tiegħu tal-qawwa straordinarja tal-kelma tiegħu, dik kien konxju minnha. Għalkemm baqa' għumli kien konxu mill-effett tal-kelma. Jidri naħseb li tkellem tajjeb fuq l-istramp u naħseb naqbel miegħu li ma kienx qed jugost ħafna li dak ir-rumanz seta' jintuża għal skopijiet li ma kitubhomx għalih. Dak kien verament rumanz ta' mument. Al kontrarju fil-Parlament ma jinkbrux fjuri. Baqa' rumanz topiku sal-lum. Jien għadtilkom ma kont se naqra, ma isimgħu daqsxejn dis-silta. Mbagħad ippruvaw aħsbu ftit intkom, staqsu lilkom infuskom. Jekk min kitiba din is-silta, jew milli ma ktieb ħarġet, ħanaqra jilkom. Xina għalija laqtit nimmens. Allura isimgħu ftit. Mela, jekk fil-Parlament ikun hemm il-kankru tat-tribalizmu, tal-firda, tal-pika, tal-ġliet, kif nistgħu nfejqu il-ġerħat li kultant ikollna fostna fis-soċjetà? Tajt dik it-tibgħa Oliver. Mhux hekk? Tinħass ħafna bħala sentenza li kiteb Oliver. Din hija silta mill-omelija li jagħmel l-Arċisqof dal-Għodu biex nurikom ir-relevanza ta' Oliver x'inhi. Ukoll kont qiegħed kultant il-kombinazzjonijiet ma tafx kif insomma. Dal-għodu kont qed inqalleb il-gazzetti. U l-bieraħ kont qed nara ftit television ukoll, mhux ħafna ma ftit. U is-slogan li mxew bih il-bieraħ l-immigranti li għamlu l-protesta l-belt, il-banner li fetħu
u li ħa dik l-attenzjoni, ġibet l-attenzjoni ta' kulħadd għax kien is-slogan ewlieni, kien m'hemmx aħna u huma. U dina għalija kienet waħda mit-temi ewlenejn li kien tefuqhom Oliver. Mhux biss fir-romanzi, imma l-iktar fl-artikli divulgattivi. Dawn ma tinsewx xogħol intom ikkotajtu mill-gazzetti u kkotajtu ħafna minn l-intervisti li kien jagħmel Oliver Friggieri fin-Nazzjon. Mhux għal xhur, għal snin sħaħ li kellu żewġ faċċati sħaħ b'intervisti. Għanżid li kien editu, jiena ma tinsejt ma' Oliver sfortunatament personalment, però fl-aħħar tliet snin konna qed nippruvaw noġgħu ntellgħu fil-Parlament ma jgrux fjuri. U kien nisemmihom li daw l-artikli, ħafna eżempju kien għalli l-istorja l-instamattamento fuq, imma daw l-artikli kien nisemmihom li kien jgħid li jien niktibhom b'xejn bil-pattu l-kondizzjoni ma jistgħux ibidlu li kelma. Ekku, dina interessanti għax li qed noħgost li bqajtu hawnhekk tisimgħu, ma rridux indewmukom iż-żejjed. Oliver mhux fl-aħħar xhur imma qabel kien jiġi jikol magħna f'nofsinhar. Kien għamel żmien li ma kienx jiġi u kien jgħid li jiema niġix hemmhekk għax niddejjaq nisma' ħafna kliem. U ma kienx iwieġeb, ma kienx jirrispondi Oliver, imma kien nhar ta' tnejn iftaħar. Jiftaħ dawn l-artikli twal l-intervisti li jkun kiteb fin-Nazzjon kull nhar ta' tnejn. U xi ħadd darba biex jiċċajta qallu Oliver mela nsejt xi ktibt għax kien jaqra l-artiklu tiegħu stess. Ma kienx iwieġeb, però din il-ħaġa jien qed niftakara u qed jgħidsew xun, u ma kienx irid flus ta' dak li għamel, kien jieħu gost biss li jara li dak li ħsieb li għandu jaraħ miktub. Dik hija l-qawwa kbira li kellu Oliver għax kien xmara ta' produzzjoni ma jieqaf qatt. Għaliex dak li kellu ġo fih rid jgħidu u rid joħorġu. It-tema l-oħra, illi jintom żviluppajtu tajjeb ukoll, kienet it-tema tal-ambjent. Laqas irrid inżid iżjed ma dak li diġà għamiltu intom fil-produzzjoni. Imma jekk kien ilu dak is-snin kollha jikteb fuq l-ambjent u li kien jurini xi artikli li kiteb fit-tmeninijiet, disajnijiet li għadhom mhux validi sal-lum, saru iktar validi sal-lum. Allura l-idea tiegħu ta' Malta dal-paradoss li l-Malta kien iħobba imma minħabba li kien jara li jekk tobrox ftit taħt il-ġilda u l-lum qasant jekk għalfejn tobrox, jekk tħares madwar, jekk tara dak li fil-produzzjoni ingħad b'mod tant tajjeb u tant effikaċi, kien jiddispjaċih. Allura l-attitudni tiegħu lej Malta kienet biex ngħidlek paradossali. Iħobba u ma jixtieq li jisma' lil ħadd li jikkritika, imma fl-istess ħin u l-ewwel l-ikbar kritiku tagħha. Żgħira poeżija li hija eċċezzjonali kif fera qasira ma jgħid inħobbok poplu tiegħi bimħabba ta' tabib illi ma rridx nikku ta' ħażin li taħt il-ġilda l-fittex il-mart u l-mart isib. Ġi jħobba, imma bimħabba ta' tabib, għax isib il-mart. Li taħt il-ġilda jfittex il-mart u l-mart isib. Dawna l-istudenti li jiddispjaċini li għandi dari li jom, jina għat marati dari li l-istudenti, imma għamlu biex xaxol tajba ħafna. Mux kolla studenti, eh, dawk zaffina, ġi minnu mandom 25. Imma jem studenti. Jem studenti, jem. Imma l-impressjoni kienet tajba ħafna. Ta' nies li qegħdin hemm jieħdu n-noti u mbagħad jintaqgħu bħal ma jagħmlu s-soltu u l-Oliver kienu jisimgħuh b'attenzjoni kbira. Għaliex Oliver ma kienx l-awtur tal-kotba biss. Naturalment il-kotba li kiteb kienu assolutament volum fuq volum. Jiġifieri xmara ta' kotba li kiteb Oliver. Ħadd pjaċir ukoll li enfasizzajtu l-idea tal-fidi u ta' reliġjon. Ma tistax ma tinfasizza. Oliver ma kienx biss poeta spirituali, għax poeta spirituali kulħadd. Oliver kien prinċipalment poeta reliġjuż. U kien reliġjuż anki f'sens tradizzjonali tal-kelma. Għan ngħidilkom din. Hemm essej fil-ktieb mill-petali ta' ħajtek li kien ħareġ fex-xrift ta' Dun Karm Psaila fejn Gottfried Grima jgħid,
illi meta kien hemm tip the God delusion fuq li Alla ma jeżistix. Robert. U Godfrey kien qallu waqrah. Oliver għax biss rid jismagħha l-kelma. Jiġri li laqas irid jidħol f'diskussjoni ma xi ħadd li jniega l-eżistenza tal-Alla, ma jridx jidħol f'diskussjoni miegħu. Għaliex iqis li qisu qed jagħmel kontradizzjoni meta jkun qed jitkellem ma xi ħadd hekk. Da biex nurikom, naturalment, Oliver mingħajr Dun Karm ma kienx ikun Oliver Friggieri lanqas. Grazzi. Għax dik hija r-raġuni għal fejn bdejna hekk. Li toħroġ illi għalija il-poeta nazzjonali qabel l-indipendenza kien Dun Karm. Il-poeta nazzjonali wara l-indipendenza għandu jkun Oliver Friggieri. Ok, ħanajdilkom, ma nixtieqx li nagħmlu d-diskors kollu aħna, is-soltu nieħdu gost nisimgħu xi feedback minn mill-udjenzi u anke jekk ma taqblux magħna nieħdu gost nisimgħu iktar. Però jekk tibżax anke jekk m'hemmx jista' jitla' fuq il-palk minn irid jgħid xi ħaġa. Ma min jgħid fuq il-boxes forsi nkella għajtu. Le, diffiċli ħafna li titkellmu veru, ma kienx l-intenzjoni li xagħti jitkellem. Imma ħalli nerġgħu ngħaddu daqsxejn il-mikrofonu lil Cheryl. Biex tgħidilna ftit iktar dwar dawn in-nies kif ħarġithom, kif tellajtuha il-produzzjoni, kemm domtu taħdmu fuqha, id-diffikultajiet li sibtu u kif irnexxilkom telbuhom għax aħna qegħdin hawn għax intom għamiltu dih. Mela. Pala sfin bdejna naħdmu mill-bidu ta' dan ix-xahar. U bej wieħed u ieħor għamilna iżgħu tliet ġimgħat u nofs nippratika u nikkoreografa, nitalmu ġbiri u fija biċċa xogħol. Għax sija xogħol mhijiex qasir u għad twil ħafna. X'inhi? Sija u kwart. Sija u kwart plus nofsija fuq stage. Ma niċċaqlax. So hija kbira, hija challenging, imma nemmen li xi ħaġa li mhijiex challenging ma fihiex gost daqshekk. Ħadna gost ħafna, kien hemm momenti fejn jedna illum ma tgħid ħanlaħqu. Imma li hija normali fl-ġimgħat ippuxxajna kemm fl-aħna u rajna li kienet xi ħaġa professjonali kemm jista' jkun. Minn dubju hekk kienet, ġifieri minn kull angolu. Għaliex kienet koreografija li kienet tidher li hija preparata, studjata, raħsjata tajjeb u anke varjata. Issa bieħda dil-produzzjoni wkoll inti direttur billi nfaħru ftit ma ġara xejn għax kont responsabbli tax-xogħol kollu. Imma ħadd gost ukoll illi pereżempju il-qari kultant għamiltuh straight biex turu isma Oliver hekk kiteb. Imbagħad meta ġejtu għall-koreografija interpretajtu. U dik dak il-kuntrast b'dak il-mod naħseb li tajtu ħajja ġdida lill-kitba ta' Oliver. Dik kienet ir-raġuni primarja naħseb kif għatta li deċidejt li ikun hemm il-poeżija separata totalment mill-azzjoni. Dik ħadmet, biex f'sens i teżisti, f'sens għaw jeżisti għax teżisti imma tkun f'sens separata. Imma Adrian. Qabel semmejt l-ironija jien, meta kont qed ngħid, l-ironija rid nirreferi wkoll għall-fatt li insemmejt il-kontrapunt. L-idea li il-poeżiji ġew avviċinati l-poeżiji minn angoli differenti. U il-ħin kollu saqsi li nifsi ma forsi Eileen u Sara jistgħu jiġbu għadin x'kien jgħid kieku kien hawn. Jien naħseb li bejkin verament jaffax, bejkin jitħawat, jgħid speċi ta' Claire xini tagħmel bil-poeżiji tiegħi, speċi. U bejkin jaffaxxina ruħu għax jarhom jitwieldu mill-ġdid. Imma fuq l-ironija kemm naqra. Intkom semmejt l-immigranti, ma naħseb li l-ewwel awtur li verament kiteb dwar il-kwistjoni tal-immigrazzjoni, il-fenomenu
traġedja tal-immigrazzjoni, kien Oliver meta kiteb poezija dwar l-Albanizi li kienu ġew fuq vapur kbir fi żmien li spiċċa l-komunizmu somma fil-Albanija. U wisimgħu l-ironija ta' Oliver li mhijiex ironija ċinika, mhijiex hija ironija kbira ta' umanità. Qed tfur dassajf dil-gżira bit-turisti, deħlin il-flus u l-lussu hija tikber. Illum skoprow lil Malta l-Albaniżi. Din paġna ġdida, ftaħna s-swieq u fostna deħlin in-nies li qatt ma stennejniew u l-poezija tkompli. Imma dejjem hemm din l-ironija mija qatt ironija negattiva, hija ironija li tħares lejn l-umanità. Mhux xi ħadd minn dawn li pparteċipaw hawnhekk kux li jridu jagħtu l-esperjenza tagħhom. Jistgħu ħafna ġieli niddubita. Elaine, huh? Hey. Yes. Hey, Elaine. In and twatch into watch up chap chief. Chap chief, chap chief. Naħseb fi sem concept of movement kienet esperjenza incredibbli. Palma qalet Cheryl kienu tliet ġimgħat ta' sagrifiċċju, tliet ġimgħat fejn veru dedikajna ruħna għal rehearsals, rehearsals mid-disa sal-erba, rehearsals kmini fil-ħodu, tard bil-lejl, però kienet esperjenza fejn ltqajna ma' nies inkredibbli, nies li jiena onorata li ltqajt magħhom, tajna show tassew tal-ġen, tajna unur lill-Oliver Friggieri, mhux biss bisfin bil-kant, bil-kliem, bid-dawl, bil-fotografija b'kollox, veru amalgamazzjoni, tassew fitting u vera kollox marma kollox, bħalma għalet Cheryl, veru kienet esperjenza sabiħa u naħseb li ħaqna l-koll proċess kbira. Jikitu għilek jissu. X'namlu Sean? Ma nafx hawn xi domandi, rrid tinżid xi ħaġa x'baqa' ġorasi. Kull ħaġa li rajtu, kull deċiżjoni drammaturġika, b'xi mod telqet minn Oliver, jiġri anke l-fatt tal-ġurnaliżmu mhux biex ngħidu x'qal fil-ġurnaliżmu, imma mill rajna Oliver wara kull x'inti semmejt kien joqgħod jaqra l-gazzetta tiegħu, kien itihom il-fotokopies. Kien jagħmel fotokopies u jtihom fotokopies tal-artikli tiegħu wara kull lesson. Iġi dik ix-xena li rajtu illi jagħti tal-scanning u l-fotokopying minn hemm hija ispirata u wkoll mill-fatt li kien ħobb ir-rutina. Ma kull pruvajna li kull ħaġa. Irid ngħid għax semmejthom inti. Le, sakemm m'hawnx domandi naħseb illi nistgħu nikkonkludu. Se jkun hemm żewġ rappreżentazzjonijiet oħra jew aħjar, żewġ serati oħra għad-unur ta' Oliver Friggieri. Waħda fil-fiera tal-ktieb, fil-festival tal-ktieb ta' Għali, dika se tkun nar il-ħamis. Somm li ftit daħal. Having said that, aħna baqgħanna żewġ shows, baqa' xi biljetti, ġifieri mexxu l-bxara t-tajba, jekk għandkom iċ-ċans. Alright, mela, waħda se ssir fil-5 ta' Novembru, ġifieri il-ġimgħa. Il-ġimgħa 5 ta' Novembru fit 8:30 ta' Għali. Bħala parti mill-fiera tal-ktieb, imbagħad l-erba' 17 ta' Novembru fil-Kavallier ta' San Ġabu fis-seba'. Wol diri naħseb li Oliver qed jingħata r-rikonoxximent u l-ġieħ li jistħoqlu. Nirringrazzjakom ħafna, grazzi. Grazzi, lejli tajjeb.